Imma monti sostanzjali ta' flus li l-familji u n-negozji għandhom jieħdu lura wara l-insterqu mill-Gvern Laburista fil-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U gvern ġdid nazzjonalista se jkun jista' jagħti l-flus lura billi fost l-oħrajn jara li l-pajjiż ma jibqax marbut mas-sors li qed juża iżda jibda juża l-orħu sors l-interconnector. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien qed jiġi intervistat minn Mark Lorenz Zammit. Dak li huwa tan-nies għandu jmur lura lin-nies u għand in-nies. Hemm iva minn fejn inġibuhom, ħanejlek minn fejn nistgħu inġibuhom. Pereżempju, nistgħu nibdew inġibu l-elettriku flok nkomplu nħallsu lill-ola sors l-electrogas. Tajjeb kif rabatna l-gvern, nistgħu nġibuh mill-irħas sors u nerġgħu nkomplu nifrankaw il-miljuni. Fitilu anka konna konfermajna bħala Partit Nazzjonalista, u mhux il-Partit Nazzjonalista biss manka l-Awtur Ġenerali, illi kull sena il-poplu Malti kollu qed jinsteraq mal-10 miljun euro għaliex qegħdin inħallsu iktar tad-dawl li qegħdin nixtru għaliex propju mhux qegħdin immorru għall-irħas sors. Ġifieri iva, serraħ rasek, se nsibu minn fejn għaliex dak li huwa dovut lill-poplu għandi jingħata lura lill-poplu. Bernard Grech qal li jekk il-gvern jibqa' ma jagħmel xejn ikun qed jikkonferma li hu komdu jkompli jisraq lil kull Malti wawċi. Dan meta dan il-gvern talab il-weda li se jġib rivoluzzjoni fis-settur tal-enerġija, iżda fil-verità din hi l-aktar weda li qed jisraq lil poplu fiha. Dan huwa gvern illi tela fuq qajta illi se jġib rivoluzzjoni fejn jidħol l-elettriku f'pajjiżna u propju din l-ikbar weda hija l-iktar weda illi qiegħed jisirqek fuqha. Matul l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-kampanja biex il-poplu ma jibqax jinsteraq tkompli l-ġimgħa f'tasannat għall-awċin u issa anke b'sistema online. Fil-fatt wara t-talba ta' ħafna, il-Partit Nazzjonalista nieda sistema online fejn wieħed jista' jirreġistra l-interess tiegħu fl-inġustizzja tal-mekkaniżmu ħażin li bih qed jinħadmu il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Dan fid-dawl tal-proposta imħabbra fil-jiem li għaddew li gvern ġdid nazzjonalista jagħti lura l-flus l-insterqu u li ammontaw għal 50 miljun euro sissa fuq medda ta' 8 snin kemm ilu gvern Laburista. Min jixtieq jirreġistra l-interess tiegħu f'din il-kampanja mis-sistema online jista' jżur is-sit pn.org.mt/kontijiet u jimla d-dettalji li l-Partit Nazzjonalista wiegħed li se jkunu qed jiġu trattati b'konfidenzjalità assoluta. Dan fil-waqt li wieħed jista' jibqa' jgħaddi d-dettalji tiegħu fid-dar ċentrali matul il-ħinijiet tal-uffiċċju.